Għazasililkom, għamlu billboard il-Partit Nazzjonalista fuq il-kanċer u għalu illi se jaħdmu biex jiprevenu u anka biex ifejqu n-nis bil-kanċer. U kienaw kbira minnaħa tal-Labor, jisu skandlu da ma nis. Anka minn taħta n-nis u kol, iva. Imma peress li għaw intom kbira minnaħa ta' ġviri, x'kien hemm ħażin illi il-politiċi jaħdmu. Nuhu pjaċir, il-Partit Nazzjonalista fuq jidħol is-saħħa qegħdin jaqblu mal-policies tal-gvern, ġifieri qalu fuq il-kanser, il-biraħ lura qalu xi ħaġa fuq id-diabete. L-affarijiet kollha li qalu qegħdin isiru minn dan il-gvern. Ħanieħdu l-kanser. Il-kanser għax bejn li titkellem u li tagħmel hemm differenza mbagħad. Jiena dil-ġimgħa ħabbart mediċina ġdida, klassi ta' mediċina ġdida, immunotherapy, 3 miljun euro fuq il-formularju tal-gvern għal pazjenti li jbatu bil-kanser. Minn l-elezzjoni sa' issa daħħalna bi 17 miljun euro mediċini ġodda għal pazjenti tal-kanser. Mhux mediċini biss, daħħalna n-nies ġodda jaħdmu fid-Dipartiment tal-Kanser, qed nagħmlu prevenzjoni fil-bliet u l-ħura, immorru kull belt u raħal u nagħlmu lin-nies kif jekk jista' jkun ma jaqbadhomx kanser. Daħħalna n-nurse navigators, jiġifieri nies li jekk inti għandek kanser u llum il-kanser mhux ifejqek persuna waħda ma tim differenti ta' nies jieħduk minn persuna l-oħra, appuntament tal-ieħor, test tal-ieħor biex ma titlifx il-ħin. Daħħalna l-kunċetti ġodda fejn qed inwessaw l-screening u naraw li nipprevenu u naqbdu l-kanser kmieni, ġifieri dawn huma affarijiet kollha li qed nagħmlu skont pjan ta' sena u nofs. Ma kien hemm xejn ħażin fih. Dak il-billboard kien hemm nies minħass, illi ma kienx sensittiv għax li inti kollok kanser mhix xi ħaġa li għandha tkun logħba politika jew għandha tkun argument politiku. Jiena fl-opinjoni tiegħi u fl-opinjoni ta' ħafna nies dak il-billboard kien insensittiv. Dak il-billboard ma kienx. Però nieħu pjaċir wara il-commitment tal-Partit Nazzjonalista. Spiċċa Frank. Kompli tibżax, mill-ħin tiegħek nieħdu. Le, kompli. Jiena nieħu pjaċir li fejn tidħol is-saħħa, illum il-Partit Nazzjonalista qed jaraf illi dan il-gvern mixi tajjeb, mixi fi triq sewwa, qed nagħmlu ħafna progress, ħafna progress, qed jgħidu iva aħna rridu nagħmlu l-istess li qed tagħmlu intkom. Qed ngħidu pjaċir. Fejn hu tajjeb tgħidulu tajjeb. U komplu niblu fuq kif għamel Dr. Chris Fern, aħna ġibna l-fondi mill-Ewropa u bdejna l-isptar tal-onkoloġija tal-kanċer. Mbagħad Dr. Chris Fern fetaħ dan l-isptar u kompla jinvesti fih. Dawn affarijiet tajbin, proset u affarijiet kif għandhom isiru. Il-mediċina tal-Herceptin, din hija mediċina li tittieħed għall-kura tal-kanċer. U l-bieraħ Desiree Vella de Brincat, it-tifla Alla ta' Evelyn Vella de Brincat, persuna sinonima fil-medja mietet bil-marda tal-kanċer, irrakkontat kif omma meta kienet tixtri l-mediċina tal-Herceptin kienet tonfoq xejn inqas minn 5,000 euro fix-xahar. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern beda jipprovdi b'xejn il-mediċina tal-Herceptin flimkien ma' mediċini oħrajn għall-kura tal-kanċer. U issa l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jgħid il-commitment tiegħu għall-ġlieda kontra l-kanċer u ħriġna b'sensiela ta' proposti biex insaħħu l-ġlieda kontra l-kanċer li huma parti wkoll mill-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Din hija xi ħaġa li m'hemmx kulur politika fiha, din hija xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jġildu għajn nidħol f'ħafna djar, Peppi kif jidħlu m'għandix dubju il-kollegi sħabi hawnhekk u tiltaqa' kuljum tnisbidej kuljum il-marda tal-kanċer. Il-kefrija tal-marda tal-kanċer hemm tama biex inkunu ċari wkoll għax mhux kull min ikollu kanċer imut, anzi ħafna nies isalvaw, però rridu nkomplu ninvestu f'dan il-qasam kemm fuq livell lokali kif ukoll fuq livell Ewropew. Qed isir diġà u nieħdu pjaċir li jaqblu magħna. Fejn hu tajjeb ngħidulu tajjeb, intkom bnejtu fuq tagħna u aħna fejn hu tajjeb tagħkom ngħidulu tajjeb. Jalla kollox hekk, jalla nagħmlu kollox hekk. Nibqgħu dejjem immexxu aħna u ntkom Nirridu ninsistu hawnhekk. Xej umiltà ma tagħmilx. Għax anke din tal-umiltà l-ewwel irid jiġi Dottor Deli jiddibatti miegħek. Mela ġamet lilek innifsek Prim Ministru. Qed nistenni hawnhekk Dottor Deli m'għandniex problemi għax tiġamel lilu nnifsu. Mhu veru xejn. Ġamel lilu nnifsu. Ħanetkellmu differenza. Ħanejdilkom din. Tiġamel lilu nnifsu Prim Ministru. Aħna għandna Joseph Muscat. U aħna għandna l-Adrian Deli. Meta hu jgħidilna li rrid jitlaq aħna nargumentaw miegħu biex jibqa'. Intkom għandkom l-Adrian Deli. Meta jgħidilkom li rrid jibqa' partitarji tagħkom jargumentaw miegħu biex jitlaq. Dik id-differenza. Aħna nappoġġaw il-Adrian Deli. Il-każ il-parlamentari mill-kampanja tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Nawguralkom it-tnejn li intom. Aħna ikun min ikun, jekk ikun Joseph Muscat, jekk ikun Mirjam Dalli, jekk ikun jien ikun ħaddieħor, ma' qudin konna, ma' qudin għadna u ma' qudin ħanibqgħu. Ejru għax intkom ma tkomx dik l-għadda. Jimporta fuq Fadilhom iżjed ħin minnkom. Le ma lar fuq tal-kanċer. Għal-ħares madwar dil-mejda ma naqblux li rridu nsaħħu l-ġlieda kontra l-kanċer. Ma mhux kif l-insensittività qiegħda, Pep, li jekk inti
persuna li sejjer għal-kura x'għandek il-marda tal-kanċer u titmur Mater Dei. Irrid ngħaddi mill-imsida, right? U nara kelma kanċer daqsir ġew Li użajtu persuna f'kampanja elettorali. Ħattuha taħt indaħdej il-power station ta' Dellimara biex tajt dwar il-marda tal-kanċer. Dik insensittività. Insensittività kellkom dawk in-nies kollha ħallejtuhom u mela bil-bord tal-Partit Nazzjonalista li qed jgħid li għandna nsaħħu l-ġlieda kontra l-kanċer, Mirjam. Okay. You should know better. Jitkellmu n-nies Importanti naħseb. hawnhekk kellmu n-nies. In-nies qed jismawna jippretendu soluzzjonijiet minn għandna. Aħna lek ħanitilgħu fil-Parlament Ewropew minn minna jitla. U dan huwa każ klassiku fejn l-Ewropa tista' tagħmel differenza. Dottor Fern, jiena ammirajt meta inti ħabbart l-użu tar-robotika, tal-intelligenza artifiċjali biex nagħmlu operazzjonijiet minn barra minn Malta, hekk għandu jkun. Iżda għaliex ma nużawx anki l-għodot Ewropej biex nipprevjenu l-kanċer? Nafu, kollha kemm aħna nafu, li ġimgħa jew xahar tista' tagħmel differenza kbira fil-prevenzjoni tal-kanċer. U dak li taħabbar il-Partit Nazzjonalista fil-manifest tiegħu, paġna 16.2, huwa ingranat fil-manifest tal-Popolari Ewropej li għandhom master plan għal-kanċer fl-Ewropa li bażikament ser inkunu ninvestu f'database fejn aħna ikonna l-aħħar teknoloġija, l-aħħar kura disponibbli għaw Malta. Għandna ħafna nies bravi għaw Malta. Ejjentuhom il-kuraġġ tal-kooperazzjoni Ewropea. Fir-Royal Marsden, inti taf tajjeb, f'Londra, l-ikbar żewġ riċerkaturi huma Maltin. Tajjeb aħna għandna t-talent, aħna għandna l-ambizzjoni li nużaw l-Ewropa. U jiena l-ambizzjoni tiegħi flimkien ma' sieħbi Frank Tsajla hawnhekk, kollega tagħna Mirjam Dalli u l-MPs oħrajn min jitla minnhom, huwa li naħdmu miegħek bħala Ministru tas-Saħħa biex inġibu riżultati għal Maltin u l-Awċin. Wara kollox dik hija l-Ewropa. Aħna lek tħanna fl-Ewropa Pep. Biex nagħtu riżultat il-Maltin u l-Awċin, urdu nispjegawlhom kif irdu nagħtu riżultat. Nagħtu riżultat billi nħadmu l-għodda Ewropea. Mhux billi nħallu rati traskura, nħadmu l-fondi Ewropej. Mhux billi nħalluhom u n-nies intuhom risposta wara 6 xhur wara sena u nofs. U billi tajdu lin-nies li s-saħħa pubblika hija kompetenza tal-Istat membru. Għax qed jidħol li dubju kemm tafu fuq l-Unjoni Ewropea. Jiena fil-Kumitat tal-Ambjent u s-Saħħa Pubblika nistgħu niddiskutu ħafna u inti taf, Peter, dwar is-saħħa pubblika. Imma leġiżlazzjoni dwar is-saħħa pubblika u dwar il-kanċer kompetenza nazzjonali. Kompetenza tal-Istat membru. U kompetenza tal-Istat membri u bil-rispett kollu l-istarijiet tal-Maltin tajtu għam il-barranin. Ma di, dottor Crisper, ma tantx kien qabel, għaliex kien daħal wara simbol tal-distress u ma tantx tab situazzjoni feliċi f'das. Peter, Għax il-qasam tas-saħħa tajtu f'idej il-privat. Li tajjeb illi aħna ikunu sħab ma' partners Ewropej li għandhom l-esperjenza biex l-esperjenza u l-espertiż li hemm ġo pajjiżi Ewropej nġibuha Malta wkoll. Din qed nagħmluha bdiet fil-Presidenza Maltija jgħidulhom European Reference Networks. L-ispar Malta Dej ħajidħol diġà dejħel fil-European Reference Network biex Għax fiha ħażin li rikonoxxi li l-Partit Popolari Ewropew għandu proposta tajba, hija nikbru ftit dan il-pajjiż. Ejja nikbru ftit dan il-pajjiż. Mhux kulħadd għandu nuċċali, jekk il-proposta ġejja mill-blu hija ħażina, u jekk il-proposta ġejja mill-aħmar hija ħażina, ejja nikbru ftit il-proposta. Għax wara kollox ħallet ikkonsidraw. Isma' għax illa tissemmu min jikkopja intkom anke l-kartellun ikkopjajtu għax intkom dal-kartellun li ħirixtu tal-kanser forsi juru naqra. U mbagħad ikkopjajtuh l-istess kartellun minn website. Ma taraw da xejn politika, qed taraw da xejn argumenti patetiċi. Tafx kont nistenna li tagħmel mhux torina ritratti. Ikoll nistenna li lejla tiġi qudiem il-poplu Malti u titolbu apoloġija tal-isptarijiet tal-poplu tajthom fidejn il-privat ta' qablek, Konrad Mizzi, u inti sib dik is-sitwazzjoni u s'issa ħallejtek kif l-Awċin jaraw diġà l-Awċin l-Awċin iktar minnek nassigurak. U anke dottor Dalli tmur hemmhekk u l-istess ħaġa jgħidula. Dwar is-sitwazzjoni tal-isptar kemm marret lura. Isptar tawdex ftaħna laboratorji ġodda. Ftaħna swali tal-ortopedija ġodda. Ftaħna l-anatomy center ġdida. Il-bieraħ jien il-Prim Ministru morna biex ninawguraw il-medical school ġdida. Dawn huma affarijiet qegħdin jiġru ġewwa l-isptar. Qed intom tridu tagħlqu kif temna, ma jekk se tibqgħu teħdu l-ħin mhux se jkollkom ħin biex tagħlqu. Ma malajr, hawnhekk naqbel ma' Peter Aġus li qed jgħidilna li nikbru għax Frank Tsajla s-saħħa qed jagħmilha ballun politiku kontinwament. Bir-rispett kollu, battu l-istarijiet tal-poplu tajtu fidejn istaqsaf minn huma. Bil-bord bla sens, bir-rispett kollu lejn. Xjenza soċjali. L-ikbar provider ta' mediċina fl-Amerika. Stewart għamillum. Adrian Dalli, kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni qed jgħid illi qed nimpurtaw l-iskjavitu qed nikwotaħ. Importaw l-iskjavitu.
Ġifieri din l-ekonomija li qed tiġġenera daqshekk xogħol u li allura għandha bżonn il-ħaddiema. Dawk skjavi. Irridu 7,000 fis-sena nies ġodda. Qed jgħidu għal job plus din ġifieri. Minħabba li għandna ekonomija tajba ġifieri mhux qed isibu nies biex jaħdmu. Peppe, nagħmlu ċara li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien miftuħ għal-barrani. Aħna wara kollox l-ospitalieri hawnhekk. Aħna l-partit li ftaħna l-Ewropa. Il-problema mhuwiex il-barrani. Il-barrani nilqgħu kompassjoni, il-barrani nilqgħu anki bil-intuħ ix-xogħol. Il-problemi hija l-pjan li m'hawnx pjan. Mela intom qed iġibu 50,000 barrani. U mintom m'hemmx studju serju dwar kif dawn jolqtu is-settur tax-xogħol ġo Malta. M'hemmx l-ebda studju u l-ebda pjan dawk il-ħaddiema li m'għadhomx jagħmlu si overtime. Dawk il-ħaddiema li jgħidulek imorru ninnegozjaw ftehim kollettiv u l-employer jgħidilna isma' jekk titlaq int flokok insib 6 għax hemm 12,000 fis-sena ġejjin minn barra minn Malta. Aħna m'għandna l-ebda problema bil-barranin u vera għandna bżonnhom f'ħafna setturi. L-employers hekk jgħidulna f'ħafna setturi għandna bżonn il-barranin. Issa l-affarijiet irridu jsiru pipjan. Jiena din il-ġimgħa kont home visit. Ħasra ma ġiex unsib tfajjel ġufnu. Jiddibatti mal-Prim Ministru. L-Awstralja se Mhux jekk qed niddibatti. L-Awstralja se Viċi President. Għalhekk qed niddibatti. Disrispett ma jatawx kellu jiġi l-viċi Jekk joġobkom. Spiċċajtu tpoġġu l-pazjenti fil-kuruturi id nittuhom isem il-kuruturi id nittuhom isem issa biex ta' parti saru swali. It-toroq tagħna ma kibrux b'50,000 il-parking spaces. Aħna irridu l-barranin għandna bżonn imma għandna bżonn ukoll gvern li jippjana biex il-barranin ikollhom impatt benefiku fuq is-soċjetà tagħna, fuq l-ekonomija tagħna, fuq il-kultura tagħna, ma kif fuq tradizzjonijiet tagħna. Għax irridu ninvestu fil-barranin ukoll li nintegrawhom. Din hija proposta tal-Partit Nazzjonalista fil-manifestat. Naqblu 100% u ma ssibx waiter wieħed li jitkellem bil-Malti u bil-kemm jitkellem bl-Ingliż. Irridu nieħdu miżuri biex nimmaniġġjaw dan il-fenomenu. Il-fenomenu mhux ħażin fih innifsu, imma rridu nimmaniġġjaw. Grazzi ħafna mela. Ħanibdew nikkonkludu dan id-dibattitu. Ibda bil-konklużjoni. Ok, min irid jibda bil-konklużjoni? Ikkonkludi? Konklużjoni minn ħati għaj. Illum kellna okkażjoni mitlufa fejn stajna rajna dibattitu bejn iż-żewġ mexxejja tal-partiti politiċi. Mhux Chris Fern u Adrian Delia, Chris Fern għadu mhuwiex kap tal-Labour Party, imma Joseph Muscat u Adrian Delia. Dik l-okkażjoni intilfet Adrian Delia rrid jiddibatti ma' Joseph Muscat għażel illi ma jiġix. Ma ġara xejn. Fil-25 ta' Mejju għandna deċiżjoni importanti ħafna x'namlu. Mux se jinbidel il-gvern, pero żgur li fil-25 ta' Mejju għandna opportunità biex l-ewwel qed nibagħtu fil-Parlament Ewropew 6 min-nies tal-affarijiet tagħhom li jmorru hemmhekk biex jirrappreżentaw l-interessi tal-poplu Malti u għawġi kollu. Għandna wkoll opportunità fil-25 ta' Mejju biex l-arroganza li smajna anke llejla f'ċerta diskorsi li ma jeħdux pariri u li l-Partit Nazzjonalista donnu kull ma jagħmel kollox ħażin għalihom, din l-arroganza żejda jridu nibdew imbeżbżuha ftit. Mhux biss il-partitari tal-Partit Nazzjonalista, inkluż il-partitari li aħna stess weġġajna meta konna fil-gvern u nitolbuhom apoloġija, imma wkoll partitari laburisti li ħadmu qatih biex il-partit tagħhom ikun fil-gvern u llum jekk mhumiex parti mill-klikka qegħdin iħossuhom imwarbin. 25 ta' Mejju opportunità biex tagħmel dan. Ningrazzjak, Mirjam. Jekk Adrian Delia tgħidilna li qed nimpurtaw l-iskjavitu għandu jkollu l-fibra u jmur jirrapporta. Imbilli tparla biss, min se solvi l-ebda problema. Aħna naraw x'inhuma l-isfidi u nindirizzaw dawk l-isfidi għaliex nemmnu li l-pajjiżna iva rridu neħduh fil-livell li jmiss. Għaliex aħna writna pajjiż fejn kellna 7,000 ruħ qiegħda. Dawk il-persuni qiegħda niżilnihom għal 2000 u rridu naħdmu iktar għax ma rridux li nħallu persuni qiegħda jew b'kundizzjonijiet tax-xogħol ħżiena. Żidna l-pensjonijiet għal 3 darbit wara xulxin wara gvern li żamm il-pensjoni friżata. Irridu nkomplu ngħinu lill-anzjani biex anki huma ikollhom dħul diċenti. Nafu li għanna l-sfida tal-ambjent. Irridu fi snin li ġejjin noħduha bħala priorità tagħna. U n-nies hemmhekk jafu Peppi li jekk aħna ngħidu li dik hija priorità, aħna ser nindirizzawha. Kontrarjament għalli jagħmel Partit Nazzjonalista f'25 sena. U dik hija d-differenza. Meta n-nies imorru jivvutaw fil-25 ta' Mejju, jafu li dak li aħna din ngħidulhom ser inwettquh. Peter. Peppa, minuta. Għaddej minn kampanja elettorali fejn qed ngħidu flimkien għal pajjiżna u Malta f'qalbna. Dawn mhumiex kontradittorji.
Dawn huma żewġ affarijiet li tnejn iridu l-poplu Malti. Rridu nsaqsu imma minnu l-aktar kredibbli biex iġib il-bidla. Għax Malta ma tkun biss f'qalbek, Malta tkun f'riġlejk, Malta tkun f'idejk. U meta intom tivvutaw manifest f'Madrid li jipproponi taxxa armonizzata daqqa ġo l-istonku ġo servizzi Maltin, jipproponi l-abort offiża għal valuri Maltin. Inħoss li huwa mument fej il-poplu jafda li l-min jista' jirrappreżenta l-interessi tiegħu Pep, li l-min jista' jirrappreżenta l-valuri tiegħu. U dawk huma l-kandidati kollha, flimkien ma' sieħbi hawnhekk Frank Sajla u l-kandidati kollha tagħna, il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Ringrazzjak. Jena qiegħed hawnhekk għax kont mistieden biex nagħmel dibattitu mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista li ma ġiex. Qegħdin dalija għal ħajġiju ma ġiex laqqas, dispeċini, ma nibżax minnu. L-ambizzjonijiet bil-mod, tħallix l-ambizzjonijiet jiġru. Għax Mirjam interessata wkoll. Il-Prim-Ministru għandu fiduċja fija f'Mirjam kollha kemm aħna għax aħna tim wieħed mhux bħalkom għax intkom tagħkom qed titfgħu fuq. Però aħna f'daw is-snin aħna għamilna aktar milli jagħmlu Partit Nazzjonalista f'25 sena. Jekk tuħu milta ma tagħmilx ħażin. Mela ħan spiegalek. Ħan idek il-fatt. Sitt snin aħna ħloqna 66,000 impjieg f'Malta, 66,000. F'25 sena intkom ħloqtu 56. Aħna f'6 snin ħloqna 10,000. Ħloqna riċerċa ekonomiċi li jtgawdu minnhom il-lum. Jekk joġobkom 25 sena. U għatfadilna ħafna x'nagħmlu. Għatfadilna ħafna x'nagħmlu. Ħanejdilkom pereżempju din il-ġimgħa. Ġimgħa li ġejja aħna ħankun qed inħabbru proġett ta' 10 miljun euro biex nirranġaw il-health centers kollha ta' Malta Għawdex. Proġett illi ħanamlu is-surplus, il-fondi tal-IIP li jintkom kontrihom, 60 miljun għal-housing u għandna ħafna affarijiet nagħmlu, għandna programm sħiħ mhux għal dawk l-snin biss, imma jekk il-poplu kompli tingħal fiduċja għal ħafna u ħafna snin oħra. Nirringrazzjakom ħafna, grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Ibqgħu magħna li issa wara dal-break se ninaqdu ma' Michela, ħatajdidna xed taħseb fuq għada u nifirħula ta' dak li għamlet il-bieraħ. U għandna wkoll il-diversi deputati illi għadnihom Beċer Cardin, saqsejnihom mistoqsijiet ħelwin. Insomma, issa il-biċċa ħelwa ta' din l-istorja politika illi għaddejja. Ningrazzjawkom. Le, biċċa ħelwa, se jkunu fihom daw. Grazie ħafna. Grazie ħafna tal-li kontu maħna. Nkunu maħkom minn ftit ieħor u nawgural lil dawn it-tlet MPs nawguralkom. Grazie.